Insalmilkom. Illum il-ħamis 15 ta' Lulju il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' San Bonaventura, Arċisqof u Duttur tal-Knisja. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju mmexxija mill-Arċisqof tal-Xekluna. Tgħallmu minni. Hekk jistedinna nagħmlu Ġesu fl-Evanġelju tal-lum. X'nitgħallmu minn Ġesu? Nitgħallmu l-umiltà li tant spikkat fil-ħajja tiegħu. Nitgħallmu nkunu persuni li nħennu, li nkunu nies ta' tama, nies ta' talb u nies li naħfru bħalma jagħmlu. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Illum qegħdin nagħmlu l-festa ta' San Bonaventura kif smajtu fl-introduzzjoni għal din il-Quddiesa. Tammed Giovanni kien mill-belt pittoreska ħafna, Riporvieto, il-belt ta' Bagno Reggio. U meta kien tfajjel ċkejken, da Giovanni marat b'mod serjament. Kien jgħix fi żmien San Franġisk, fil-fatt wieled fl-1218. San Franġisk kien għaddej mill-belt ta' Bagno Reggio, qalulu li kien hemm tifel marit ħafna. San Franġisk mar ħdejn dan it-tifel u talab fuqu u t-tifel fieq. Anke San Franġisk kien ħasad dak li ġara u esklama Bonaventura. Kemm ħaġa sabiħ dak li ġrat, Bonaventura anke good luck bl-Ingliż. U baqartlu weħillu dal-isem din l-espressjoni ta' San Franġisk saret l-isem ta' da Giovanni li aħna għadna nafu bħala San Bonaventura. Nistgħu ngħidu l-patrun tal-good luck Bonaventura. Imma kien bniedem intelligenti ħafna, għalkemm fejqu San Franġisk ma sarx Franġiskan mal-ewwel mar Pariġi studja il-filosofija, teoloġija, ma waqt li kien Pariġi iltaqa' mal-Franġiskani u sar Franġiskan. Kien wieħed mill-iżjed Franġiskani orrif ta' żmienu tant li mbagħad il-qudiem wara l-mewt ta' San Franġisk laħaq ukoll sar ġeneral tal-Ordni Franġiskan. Kiteb ukoll il-biografija li iżjed awtorevoli ta' San Franġisk li fuq mbagħad Giotto għamel il-pitturi sbieħ fil-Bażilika Superjore Assisi. Kien ukoll kittieb ta' ħafna kitbiet ta' spiritwalità, b'mod speċjali spiritwalità mistika. Jekk San Tomas d'Aquino kien ikellem il-moħħ u l-qalb u forsi jibda mill-moħħ u jasal għall-qalb, Bonaventura kien jibda mill-qalb biex jasal ukoll għall-moħħ u għal dak li l-bniedem irid b'mod jgħix b'mod tajjeb. Fil-fatt huwa wieħed mill-ewwel teoloġi li jiżviluppaw id-devozzjoni lejn il-qalb ta' Ġesu. Llum fil-Vanġelu Ġesu jitkellem dwar il-qalb tiegħu, ejjina ta' qalb ħelwa u umli. San Bonaventura kien ukoll infittex mill-papiet għal-pariri, il-Papa għamlu Arċisqof ta' Albano peress li Albano hija sede kardinalizja sar ukoll kardinal. Flimkien ma' Tomas d'Aquino beda il-mixja tiegħu lejn Lyon għall-Konċilju Ekumeniku ta' Lyon u hemmhekk miet propju f'dan il-vjaġġ fis-sena 1274. Nitolbu l-interċessjoni ta' San Bonaventura, dan il-Franċiskan għaref u qaddis, biex aħna nfittxu l-erf u nibdew dejjem mill-erf tal-qalb.
Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba qlubna jibbiesu għal xulxin għal ħutna. Din aħna l-Maltin użaw dil-kelma kemm għandu qalbu jibsa. Il-mulej bil-ħina tiegħu irrattab il-qalb tagħna. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Aħna niċċelebraw it-tifkira tad-daħla tal-Arċisqof San Bonaventura fis-sema. Nitolbuku Alla li tista' kollox li nimxu l-qudiem bit-talim u l-erf tiegħu. U nħabbirku bla qiegħda biex insiru nixbħuh fil-ħeġġa ta' mħabbtu. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien wara li Mosè sema l-leħen qalb l-Olliq wieġeb lill-Alla. Ara, jiena mmur għand ulied Iżrael u ngħidilhom, Alla ta' missirijietkom bagħatni għandkom. U huma jistaqsuni, x'ismu? Jiena xi ngħidilhom? Alla wieġbu, jien li jien. U kompla jgħidlu, hekk għajdilhom lill-ulied Iżrael, jiena hu bagħatni għandkom. U Alla kompla jgħidlu, hekk għandek tgħidilhom lill-ulied Iżrael, Jaħwe, Alla ta' missirijietkom, Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob, bagħatni għandkom. Dan ikun ismi għal dejjem u dan l-isem ifakkarkom fija minn nisel għal nisel. Mur u iġbor lix-xjukh ta' Iżrael u għajdilhom, il-mulej Alla ta' missirijietkom, Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob, derli u qalli. Ħsibt fikom u x'qegħdin jagħmlulkom fl-Eġittu. Jiena nwiegħdkom li ntellakom mid-tbatija tal-Eġittu. Fart il-Kananin, il-Ħittin u l-Ammurin, il-Perriżin, il-Ħiwin u l-Ġebusin, fart li tnixxi ħalib u għasel. Huma jisimgħu kliemek u intu x-xjukh ta' Iżrael tmorru għand is-Sultan tal-Eġittu u tgħidulu, il-mulej Alla tal-Ebrej iltaqa' magħna u issa nitolbuk ħallina nitbedu 3 ijiem mixi fid-deżert biex hemm noffru sagrifiċċji lill-mulej Alla tagħna. Jien naf li s-Sultan tal-Eġittu ma jħallikomx toħorġu mingħajr ma jkun imġiel b'saħħa. Għalhekk jiena mmitt idejja u nolqot lill-Eġittu beġubijiet li nagħmel fih. Wara dan il-Farawn iħallikom tmorru. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Faħru l-mulej u x'għandu ismu, għarfu lill-ġnuż bl-emejjel tiegħu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel, fl-eġubijiet u l-ġudizzji tiegħu. Ngħidu flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lill-Iżak. Ngħidu flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. U kattar ħafna l-poplu tiegħu, saħħu aktar mill-edewwa tiegħu. Dawrilhom qalbhom biex jobodu l-poplu tiegħu, biex jimxu bil-qerq mal-qaddejja tiegħu. Ngħidu flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Bat lil Mosè għaddej tiegħu u lil Aron li hu kien għażel. Wera bihom eġubijietu, ħwejjeġ tal-għaġeb fl-art ta' Ħam. Ngħidu flimkien, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ejjew għandi intom li tinsabu imħabtin u mtaqlin
u jiena inserraħkom jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal: Ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu imħabtin u mtaqlin, u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u tgħallmu minni, għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli, u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom. Għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Hija silta qasira ħafna din mill-kapitlu 11 ta' San Mattew, imma hija waħda mis-siltiet tal-ikbar faraġġ li nsibu fl-Evanġelju. L-ewwel nett Ġesu ma jbiet lil ħadd. Kultant aħna naħsbu li rrabjat magħna, li għandu l-geddum magħna. Ejjew għandi. Ta' min nieqfu fuq din l-istedina ta' Ġesu. M'hemmx għalfejn tistaħbew meta nkun għaddejjin. Ejjew għandi. U lil min qiegħed jistieden. Intom il-koll li tinsabu maħabtin u mtaqlin. Ġifieri f'dan il-mumenti mela ta' nħossuna mħabtin, ikun xi tkun iċ-ċirkostanza, il-kawża tat-taħbit, tat-toqol imtaqlin jgħid. Ejjew għandi, jiena inserraħkom. Ma ngħidu kif se jserraħna Ġesu. Interessanti ħafna li jkompli jitkellem fuq il-madmat u t-toqol. Jiġifieri mhux se jneħħi lid-diffikultajiet Ġesu. Se jgħinni ngħix bihom u forsi wkoll li hemm minnhom. Jitkellem dwar il-madmat. Il-madmat huwa dak li kienu jintuża biex il-bejjem jintrabtu flimkien u jibqgħu ikun jista' il-bidwi imexxihom flimkien għall-loġiela b'mod speċjali, il-madmat. Kien jintuża wkoll għall-iskjavi sfortunatament, anke l-bnedmin kienu jorbtuhom flimkien. Imma dak iżjed biex joħduhom priġuniera. Il-madmat kien iżjed kważi għodda tal-bidja li inti loġiela jimxu flimkien ma' qogħdin permezz tal-madmat, imma hija xi ħaġa tqila. Il-madmat tiegħi. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi. Donnu il-madmat ta' Ġesu se nkunu flimkien miegħu. Għax hemm bżonn tnejn, mhux waħedna. Huwa l-madmat ta' Ġesu. Mela jiena għalkemm imtaqqal se jkun hemm miegħi hu, se nkunu tnejn flimkien. U jgħid il-madmat tiegħi. Il-madmat tiegħi ħelu, il-ħlewa tiġi mill-preżenza tiegħu. It-toqol tiegħu ħafif, għax aħna tnejn ukoll, nġorruh tnejn. Ma jedinna wkoll xi ħaġa li hemm bżonn niftakruha, jedinna tgħallmu minni. Hija espressjoni għażiża ħafna mela ejjew għandi tgħallmu minni. U x'irid jgħallimna? Jiena ta' qalb ħelwa u umli. Kemm hemm bżonn inkunu hekk għal xulxin. Ta' qalb ħelwa u umli. Il-ħlewwa hija wkoll tradotta f'manswetudni, dik il-kapaċità li fil-ħlewwa li hija espressjoni tal-imħabba inti tgħader u taħfer. Il-Papa Franġisku juża l-kelma tenerezza. Ternura bl-Ispanjol, juża ħafna l-Papa,
Imma f'din il-ħlewa ta' Ġesu li mhijiex kwistjoni li tkun soft, għax min jaħfer, min iħen, min jader, li tkun qawwi ġol qalb tiegħu. Qalb ħelwa u li mhijiex soft, hemm qawwa kbira fli dader u tħenn. U l-umiltà hija wkoll l-erf li wieħed jifhem min hu. Aħna min aħna. Mikrobu baqas jidher, jew virus ma jidirx. Iniżżinna rkubtejna. Aħna min aħna. Kultant ikonna arja. L-umiltà hija l-verità wkoll tal-istat tagħna. Biss mhux biex inkunu dawn jew depressed. L-umiltà hija wkoll li inti tgħix ma' ħaddieħor. Li li jgħix ma' ħaddieħor. Ġesu tneżża minn kollox, ma qadx ifittex tiegħu li daqsalla, sar bniedem. Bħalna f'kollox minn barra dnub. Obda sal-mewt. Min jobdi jitgħallem ikun umli. Għax inti ċċedi rida tiegħek għas-superjur tiegħek, mhix ħaġa faċli. Ukoll meta ċ-ċirkostanzi ġaluk tagħmel affarijiet ma tixtieqhomx, pereżempju l-mart. Min jaf kemm ikollna pjanijiet, u mbagħad inti jkollok tgħid m'hemmx tagħmel, qiegħed f'qiegħ ta' sodda. Dak kollu li jiena ppjanajt spiċċa. X'se nagħmel niddispra? Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu imħabtin u mtaqlin. U jiena inserraħkom. Illum l-interċessjoni ta' San Bonaventura li jippritka ħafna fuq il-qalb ta' Ġesu, il-qalb ħelwa u umli ta' Ġesu. U kien jgħallem li aħna nidħlu fil-misteru ta' Ġesu jekk nidħlu fil-personalità tiegħu. Il-qalb mhix biss il-muskolu, l-ewwel hija l-muskolu il-pompa li għandna fil-ġisem li tmexxi id-demm u tagħti l-ossiġnu. Imma hija il-personalità. Aħna wkoll il-Maltin għandna diversi modi kif niddeskrivu il-persuna billi ngħidu għandu qalbu tajba, qalbu tad-deheb. Ma mart ngħidu wkoll qalbu jibsa biex ma ngħidu xi kulur ukoll qalbu. Jew inkella ngħid qalbi sewda. Aħna nużaw anke natwa ħafna kuluri l-qalb. Imma il-qalb għalina x'aħna għandna l-istess lingwa, l-istess familja tal-lingwa li kien jitkellem Ġesu. Il-qalb hija l-personalità. Minnu qalbu tajba huwa persuna tajba. Minnu qalbu jibsa baqalu naqra xi jitgħallem. Nitolbu allura li aħna jkollna l-qalb ta' Ġesu għal xulxin. Li nħobbuh kif iħobbna. U nħobbu l-xulxin kif iħobbna. Ejjew bl-interċessjoni ta' San Bonaventura nitolbu ħafna biex il-Knisja turi l-qalb ta' Ġesu f'dak kollu li nagħmlu, f'dak kollu li ngħidu. Aħna nuru l-qalb ħelwa u umli ta' Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nirringrazzjaw lill-Alla li l-Papa Franġisku ritorna l-Vatikan wara perjodu l-isptar u operazzjoni mhix żgħira. Issa nitolbu li l-Papa jkun jista' jistrieħ f'dan ix-xahar ikollu il-komfort ta' Sitna Marija wara l-isptar. Il-Papa mar Santa Maria Maggiore biex jitlob quddiem il-Madonna salus popoli Rumani, salvazzjoni tal-poplu Ruman. U nafdaw il-Papa fl-interċessjoni tal-Qaddisin u l-ummo speċjali fl-interċessjoni ta' San Bonaventura. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu l-lum waqt li qed niċċelebraw Qaddis Franġiskana, l-familja Franġiskana għandha diversi familji imma spiritualità waħda li ġejja minn Franġisku tas-Sisi li it-talba li tiġi f'moħħija li meta Franġisku jħares lejn il-familja tiegħu
jgħid Bonaventura, kemm ħaġa sabiħa li teżisti din il-familja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu ħafna għalina l-kol, mod speċjali meta nkunu tentati nwebsu qalbna għal xi ħadd. Biex nitolbu lil mulej irrattabilna qalbna, aħna nkunu ta' qalb tajba, ħelwa u umli ma' kulħadd u għal kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna mill-quta mill-COVID-19 għal morda kollha tagħna biex il-mulej jagħtihom il-faraġġ u l-konsolazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull minu imħabba timtaqqal bil-ħajja b'tant ċirkostanzi differenti biex il-mulej firħna tiegħu ikunu l-faraġġ tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'daw l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek fit-tifkira ta' San Bonaventura biex bihom naqilgħu l-għajnuna u l-ħniena li aħna nittamaw minn għandek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Bonaventura int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li għamillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-idnu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Quddies, Quddies, Quddies. U li Alla tal-eżerċiti ismejtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smawit. Quddies tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Quddies għalik nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll.
Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, l-inna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Franġisk u San Bonaventura u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salva. L-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarmlu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħi u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi
iżda jbis kelma waħda u ruħi tkun infejn. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U li Alla tagħna int tajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm għażiż ta' ibnek. Għamel niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bil-qima kollha niċċelebraw f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Nofru dan ir-Rużarju għal kull min jinsab f'xi diffikultà, min huwa mħabbat u mtaqqal bil-ħajja biex nersqu lejn Ġesu ta' qalb ħelwa u umli. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek
Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنوحات علينا لا دخلنيش في التجريب بس دهلسنا من الدني امين Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى آمين Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. كيف كم البدو السوديم ويبقى الديم تديم امين Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Nissirna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنوحات علينا لا دخلنيش في التجريب بس دهلسنا من الدنيا Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى آمين Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى آمين Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى Slim għalik آمين Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين اسا في السياة الموتى Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indima. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li intu fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jkun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la danix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik, Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nikpunolf u f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Jagħmel avukata tagħna dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina Quddiesa Alla biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ħnina, Kristu ħniena. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qattal Missier tagħna. eternalla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu Qaddisalla, Ħenna lina. Trinità Qaddisalla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' Itlob ġbejbiet, għalina.
Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob Om għalina. tal-grazzja talla, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li zjed safja, Itlob għalina. Om li zjed nadifa, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġe, Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbi, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apposti, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddissin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana ta' Rużarju mqaddis, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom malla Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sid. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Prega, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Bonaventura. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tana, Itolbu itolbu l-Alla l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbirhom Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof tal-Xikluna. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mti/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri tal-ħarsien tas-saħħa u nitolbu għal persuni kollha fil-bżonn. Insellmilkom.